Il-Partit Laburista wieġeb mod skiet ħafna għal talba li għamlitlu l-Kummissjoni li ħatar Simon Busuttil wara li inqabad jikser il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. B'rispett lejn it-tema tal-finanzjament tal-partiti li mill-Gvern daħħal il-liġi tal-finanzjament tal-partiti qal li ma setax jaċċetta l-istedina tal-Kummissjoni li membru prominenti tagħha hemm l-eks Ministru Tonio Borg. Dan għax fil-waqt li ħoloq il-Kummissjoni, Simon Busuttil qiegħed għaddej b'attakk kontra l-Kummissjoni Elettorali, ir-regolatur tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti u l-istituzzjonijiet kollha indipendenti li għandu dan il-pajjiż f'attentat li jkisser l-integrità u r-rispett li jgawdu mingħand kulħadd. Il-Partit Laburista żied li Busuttil l-ewwel ħoloq skema ta' ċeduli sigriti biex idur mal-liġi u wara bi skema oħra ta' Voices Folots biex jiffinanzja il-pagi li sa issa nafu li huma tas-Segretarju Ġenerali u l-Kap Eżekuttiv tiegħu. Ma nemnux li Simon Busuttil għandu xi forma ta' kredibilità fuq tema tant serja meta sissa laqgħu pubblika l-ismijiet li hemm fl-iskema ċeduli u wisqanqas ippubblika l-invoices Folots li qed jinħeba warahom. Qal il-Partit Laburista li żied li Busuttil ma jistax jittieħed bis-serjetà. Intqal li biex Busuttil jittieħed bis-serjetà bil-ħatra ta' din il-Kummissjoni l-ewwel għandu jxolli l-iskema ta' ċeduli, jippubblika l-invoices li qorda li nħarġu biex jikser l-istess liġi u jiddikjara xi dħul ieħor jista' jkollu u li ma kienx dikjarat permezz ta' din l-iskema jew oħrajn simili. Fin-nuqqas ta' dan kollu kull xogħol ta' din il-Kummissjoni huwa imminat mill-istess persuna li ħatrita, qal il-Partit Laburista.